te domandi fuħda, sor. Għaliex irid tissir soru? X'waslek li tmur fil-missjoni u għaliex il-Pakistan? Jiena jiżimni Sister Francis Farrugia, soru Dominikana ta' Malta. X'ħadni il-Pakistan, illi l-Pakistan 35 sena. U x'ħadni hemm hija storja mhix twila. Imma minn dejjem konti nixtieq minndu konti novizza konti nixtieq li immur il-Pakistan il għaliex meta kont għaddi l-iskola Marija Reġina kienet ġiet sister minn hemmhekk u ġew ikellmuna. U dawk bil-qalet kienet ħeġġitna ħafna għalkemm ommi u missieri ma ridunix, però wasal iż-żmien li mbagħad jiena tħalt fin-novizzjat. Wara n-novizzjat meta rġajt istqarrejt li nixtieq immur qaluli għandna bżonnok Malta. U qatt kwieta, ma mbagħad ġie żmien meta inħass il-bżonn ukoll. U jiena rġajt applikajt mas-superjuri tiegħi biex immur dak meta ċċettawni. U ili hemmhekk ġifieri kuntenta ħafna. Is-soċjetà li naħdmu magħhom huma mal-iktar fqar. Fil-pajjiż fejn qegħdin intom hemm ħafna Musulmani. Kif tmorru magħhom? Mill-lat li naħdmu mal-Musulmani nippruvaw inżommu kuntatt sħiħ magħhom ta' mħabba kbira biex lilhom ukoll nruhom li aħna nibnu wkoll f'alla wieħed bħalhom. It-tieni nett nippruvaw inġibu l-armonija. Palissa l-Pakistan u minn dejjem kemmili jem, hemm ħafna taqsim, divisions, hemm ħafna setet li jaqalaw ħafna nkwiet. Allura aħna bil-ħidma tagħna mal-nies ukoll nippruvaw nruhom li aħna l-insara m'għandna xejn kontrihom, rader li aħna nħobbuhom bħall-proxmu tagħna, nħobbuhom aħna Christians, aħna naħfru, anke meta kellna l-inkwiet. Fi żmien meta kien hemm dak il-ktieb ix-xetani għajat u ġew daħlu għalina u kisrunna kull hemm, meta badna lil min kien il-kap tal-mob li ġiet, meta qalulna issa x'triduna nagħmlu l-awtoritajiet, qednilhom aħna naħfru. Meta ħfirnilu dal il-ġuvni, tant kien kommoss li nsteħet fl-art jibu sinna saqajna, il-għaliex umma bejnietum ma jaħfrux tant. Għajna għalajn u sinna għal-sinna. Ġifiri dan l-għat tal-maħfra għamil ħafna effett fuqom li aħna l-insara ek nimxu bil-maħfra u bil-maħabba. X'inhu ma il-kondizjoni soċjali tal-postijiet fejn taħdmu u tan-nies li taħdmu magħhom? Il-postijiet li naħdmu fihom aħna huma varjati. Għandna żewġ postijiet li huma slum areas. Għaliex morna hemmhekk? Għax dawn in-nies rajnihom li abbandunati u m'għandhom l-għajnuna ta' ħadd. L-iktar li nafsu fix-xogħol tagħna hemmhekk hija l-edukazzjoni, speċjalment l-edukazzjoni tal-bniet. Il-għaliex billi inħeġġu lill-parents u lill-bniet stess biex jiġu l-iskola, evitajna ħafna child marriages. Għaliex lill-bniet inħeġġuhom u ngħidulhom biex lilħuthom il-bniet iż-żgħar meta jmorru d-dar iħeġġuhom biex jiġu l-iskola u b'hekk evitajna ħafna nkwiet. Niftakar darba minnhom kappillan minnhom qal li jekk għandkom ħila twaqfu li il-parents ma jżewġux lill-bniet ta' 10 snin u ta' 9 snin għalli tkunu għamiltu xi ħaġa kbira. Allura meta kellimt lill-komunità, lis-sisters li konna sampoġġu f'dan il-post, ftehmna li din sa tkun waħda mit-targets li rridu nilħu. Fil-fatt sa issa għadu qatma kien hemm li xi tifla żgħira żewġet. Il-għaliex ġbarna l-bniet kollha konna niġbruhom qabel ma ftaħna l-iskola, konna mmorru nkellmu l-parents ħafna drabi mhix darba, konna nagħmluhom laqgħat u hemmhekk meta tiġbor in-nies ma tibatomx b'xejn, ittihom it-tet, ittihom li jkollok. Allura dawn l-affarijiet ukoll jinkoraġġuhom. U barra minn hekk konna niġbru l-bniet biex li l-bniet stess
ħadu l-inizjattiva biex jgħidu lil-mom u lil-missierhom li jridu jmorru l-iskola. Għaliex il-missirijiet speċjalment jgħidulhom int m'għandek bżonn titgħallem għax issa tiżewweġ tmur f'dar ir-raġel u m'għandekx għalfejn. Mentri aħna dawwarnilhom kif jaħsbuha. All right? Bdennilhom their way of thinking in a way. Barra minn hekk ukoll namlu xogħol ukoll fil-Knisja jiena nagħlem is-seminarju u nieħu ħsieb ukoll norganizza l-Intercongregation Formation Program għal Junior Sisters qabel il-professjoni perpetua, ġifieri dan huwa programm ta' sena u sena wara sena rrid nagħmel li nagħmlu għal xi 12-il sena issa dal-programm jiġifieri. Għanna sister soħra involuti fil-iskrittura li jgħalmu l-iskrittura dawn aħna nippreparawhom sewwa pereżempju, nibatuhom il-Filippin, nibatuhom Ireland, allura jiġu professionals sort of. Allura jgħinu ħafna fil-Knisja wkoll, fit-tagħlim tal-iskrittura tal-katekiżmu. Barra minn hekk jiena personalment nagħmel ħafna xogħol soċjali man-nies. L-ewwel ħaġa li fejn immur nara għandhomx safe drinking water. Allura dawn il-proġetti jitolbu l-flus ukoll, I mean. Allura billi l-Maltin ta' qalbhom tajba jgħinu nibihom nagħmel dawn il-filtration plants. Fasi f'tawn għamilna tnejn kbar u wara l-ħin tal-iskola il-gejt dejjem miftuħa u n-nisa u anke l-irġiel jiġu bil-borom u bil-landu u bil-bixa biex li għandhom kens tal-plastik, whatever, jimlew il-filtered water u naqqasna ħafna mill-mart. Kien meta mort mid-2010 kon ġabdejt mort indur ma' n-nies ħanara xi bżonnijiet għandhom. U kien hemm marda, it-tfal kienu jitwildu bl-ispina bifida, ġifieri l-ispajn kienet tkun maqsuma. U mill-ewwel jiena ners, allura mill-ewwel ġieni frasi li hemm problema tal-ilma ġo dak il-post. Allura ħadt samples tal-ilma minn postijiet differenti ta' dik l-erja. U mort l-isptar fejn għamilna l-analysis u xkoprejna li mdaħna mdawrin bl-industrial estate. Allura l-effluent water li joħroġ, it poisons the water underground. U bekk ġifiri b'dawn il-filtration plants li għamilna salvajna l-ħajja tat-trabi. Barra minn hekk kien ikolna wkoll ħafna. Mortality rate tal-ommijiet, dik ukoll m'għadix teżisti, għaliex billi l-ilma imbidel, l-ilma li jxorbu issa nadif u safi, allura n-nisa aktar b'saħħithom, dik waħda. Għamilna ħaġa oħra li għallimniehom ma jaħsbux li dawn il-pakketti bit-tidbiżġo fihom huma healthy food. Allura l-studenti ngħidulhom li anke kif qalhom biċċa ċappati minn ta' filgħodu, iġibu dik igerbu xi ħaġa naqra ħaxix ġo fiha u fir-riżess jiklu dik, mhux jixtru l-pakketti. Allura b'hekk ukoll tgħallim nagħlmuhom ħafna wkoll kif iżommu b'saħħithom. Imma intom mat-tfal u man-nisa biss għadmu sor. L-irġiel ukoll għandhom bżonn għajduna, mhux in-nisa biss. Allura nagħmlu wkoll laqata għall-irġiel. L-ewwel nitolbu ftit flimkien. Imma mbagħad pereżempju nkellmuhom fuq affarijiet neċessarji soċjali tal-familja wkoll. Il-ġieli konna daqsxejn ta' complaints min-nisa jew minn uliedhom li missieri pereżempju qiegħed imur ma' dik, jew missieri mhux qed itiha flus l-ommi, allura ma għandniex x'nieklu. Allura minn dawn l-esperjenzi stess li nirċievu nagħmlu t-tagħlim. Qed tifhem? U l-irġiel insomma magħna very friendly. U barra minn hekk nagħmlu l-home visiting li hija regolari u dik il-nies tgħinhom ħafna. Li regolarment nżuru l-familji
per eżempju, nejdu daw l-erba toroq illum, erba toroq għada, l-lura kull ġimgħa l-kulħadd se nilħu aħna. Dak huwa xogħol importanti ħafna. Minn barra minnkom is-sorijiet Maltin, għandkom vokazzjonijiet ta' tfajliet minn hemmhekk stess? Is-sorijiet Pakistani tagħna ħadu ħafna inizjattiva u ħadu ħafna interess fli huma stess ikunu s-sors li jgħinu lishom stess. Din hija xi ħaġa li aħna l-Maltin inħeġġu fihom. Biex niċċajta jien ngħidilhom jien għada mejta. Allura issa intom tridu tieħdu r-riegni f'idejkom u tmexxu. Fil-fatt huma qegħdin bħalissa imexxu kollox huma. X'tgħidilna dwar il-qasam edukattiv? Hemmhekk għandna tliet high schools f'żoni differenti. F'żona minnhom fejn attwalment il-komunità tagħna issettilgħat l-ewwel darba fin-1962 wara li il-gvern ta' Silon kien keċċa lill-foreigners kollha u s-sorijiet tagħna ma rridux jiġu Malta. Kien hemm biex iċċalew il-Pakistan imma Sri Lanka Silon kien hemm wieħed Dominikan Malti ma' dik il-provinċja. U kitiblu u qallu li għaw dawn is-sorijiet Maltin imkeċċijin minn Sri Lanka imma ma jridux imorru lura Malta. Allura dak qallu għidilhom jiġu għaw għax għandna bżonn. Bekk aħna tħanna ġol l-Pakistan ġifieri minn 1962. U f'din l-erja mimlija setet tal-terroristi ġifieri. L-ambjent huwa dejjem threatening, dejjem. Imma b'dan kollu hemm qegħdin, ma naqtawx qalbna u nkunu anzi sors ta' kuraġġ. Il-komunità Nisranija tagħna dejjem medda hemmhekk. Imma meta malli nisma' xi ħaġa immur niġri għand id-DC u nirrapporta. Għax ġieli dawn l-affarijiet ma jaslux għand l-awtoritajiet immedjatament. Imma l-insara tagħna jiġu jiġru jgħidulna hekk u hekk ma qed jiġri jew hekk u hekk ma qed jgħidu fuq il-loudspeakers il-Molvis, allura nieħdu passi immedjati biex nipproteġu l-komunità tagħna. Speċjalment in-nisa jkunu d-dar bit-tfal żgħar. Allura dawk iktar vulnerabbli għall-attakki, allura naħsbu għal din il-ħaġa wkoll. Importanti li aħna nkunu man-nies. Aħna ma ninqatawx minn man-nies. Fl-għaxijiet ukoll li konna x'nagħmlu, ma ninqalqux ġewwa ma nagħmlu xejn, inkunu max man-nies x'imkien qegħdin nagħmlu xi ħaġa definitely. Ġifieri il-ħajja tagħna mhix xi ħajja li norqdu jew inħallu l-affarijiet għaddejjin rather aħna nieħdu l-inizjattiva fil-pront. Għaliex jiena nemmen stitching time saves nine. Allura dak il-ħin stess nippruvaw insolvu dawn id-diffikultajiet għan-nies. Mhux għall-insara biss taħna l-kulħadd ngħinu. M'għandniex wiċċ, m'għandniex kulur, m'għandniex reliġjon, kulħadd huwa ħudna. Allura b'din l-attitudni niġbdu n-nies lejna wkoll. U niġbdu n-nies lejna alla wkoll. Għaliex jaraw kemm Alla jħobbhom. Għal-volja fit-taħwit u fit-gerfix u fil-inkwiet li kollhom, ħaġa waħda li nsabruhom bija hija li Alla jħobbhom. Il-fatt li inti ġejt għandna ġa Alla qed jgħinek, issa naraw x'nistgħu nagħmlu. Ġieli ġew xi lajċi minn Malta jew minn Għawdex biex jaħdmu magħkom? F'parroċċa minnhom f'Għasiftawn aħna naħdmu mal-Patrijiet ta' San Pawl il-Maltin. U kull sena iġibu xi gruppi ta' lajċi minn Malta biex jagħmlu servizz. Ix-xahar li għadda ġabu grupp ta' 8, 5 minnhom kienu tobba. Wieħed kien farmacist, l-oħra psychologist u l-ieħor kien science teacher, allura t-tobba għamilna l-medical camps. U n-nies ħarġu kollha biħġarhom għax dawn kollha f'qar sl-Amerja. U tant Laqas konna nieqfu, sad-disa l-10 ta' bil-lejl għadna bin-nies ġejjin. U dawn it-tobba ġieli kienu kun hemm ġranet li veru kienu jkunu għajjenin, kont nitħassarhom, imma perseveranti immens.
Barra minn hekk ġbarna l-students tal-klass 8, 9 u 10. U għas-science għadu pjaċir immens. Mhux għax is-science teacher li għandna ma tgħallimx, imma għadu pjaċir għaliex semmaw l-istess affarijiet, imma b'mod ieħor. Number one. In-nies tant għadu pjaċir bihom li ma xtaqhomx imorru. Imma wasal l-iżmin li kellhom jiġu lura Malta. Tliet snin ilu pereżempju ġew żewġ midwives. U tant għajmin għamlu ħidma kbira għall-nisa li għadhom sal-lum isemmu. Ġifri jekk hawnx lub tajba Maltin li jixtiequ jagħmlu esperjenza javviċinaw lill-Fader Bernard Manġon u jirranġa magħhom kif jistgħu jieħdu l-holidays mix-xogħol. U affarijiet oħra legali li jkollhom bżonn jagħmlu minn Malta. Għandkom xi xogħol ġdid maħsub għall-ġejjieni? Jiena nirringrazzja ħafna wkoll il-benefatturi Maltin li jgħinuna finanzjarjament. Bħalissa għandna sitt proġetti f'moħħna x'nagħmlu. Ħanagħmlu upgrading ta' primary school li għandna fraħal minnhom. U għanna bżon science lab, biology lab, computer lab, irrid nagħmel il-home economics room u library, irrid nagħmel il-library, għax without a library ma tagħmel xejn. Ġifri dik f'post minnhom. Imbagħad ġo post ieħor għandna biċċa art u biex lin-nisa wara l-offsinhar, speċjalment nhar ta' ħadd, ikollhom fejn joħorġu naqra. Nixtiequ nagħmlu bħal Greek Theater, ħalli ikonna seating places dejjem permanenti. Għandna bżonn nibnu blokk ieħor ta' klassijiet il-klassi għax għandna ħafna demand u m'għandniex post fejn inqiegħdu dawn l-istudenti. U mbagħad fin-nofs ikun il-ground, allura din il-biċċa art isservi għal ħafna affarijiet biex nartaħat wara l-offsinhar. Nġibu n-nisa fil-ground, entertainment sort of, jitkellmu naqra ma' xurxin, jixorbu naqra te fl-imkien, jitkellmu indoor games u jilabu naqra ma'da, volja n-nisa ta' robi, ħidu pjaċir, jilabu l-kriket, mekk l-kriket huwa famuż ħafna. Mhux biex jagħmlu xi mukabla, mhux biex jagħmlu xi game ma' xi partit, imma biex jieħdu pjaċir. U nhar taħat jistrieħu naqra mit-tfal ukoll. Għaliex ġa b'ħsiebna aħna li żewġ sorijiet ikunu ġo grandi lieħor jilagħbu mat-tfal. U n-nisa jkunu weħidhom ipaċċu entertaining themselves together. Jiġifieri din xi ħaġa wkoll li għandna f'moħħna li rridu nagħmluha. Teħtieġ ħafna finanzi. Imma b'lajnuna talla kollox isir, jiena dejjem nafda fil-providenza talla u meta ngħidlu xi ħaġa dejjem qdini. Tixtieq twassal xi messaġġ lill-poplu tagħna? Nirringrazzja ħafna lil kulħadd u nitolbu għal Maltin, aħna nitolbu ħafna għal Malta. Mhux għax jiena qalbi qiegħda hemm, imma demmi wkoll minn hawnhekk. Allura nitolbu ħafna għal Maltin. Biex dejjem iħobbu lill-Alla u dejjem nimxu fit-tradizzjonijiet ta' missrijietna. Ma nwarbux dak li tgħallimna fit-tfulitina għax dak prezzjuż. Grazzi ħafna.